Flimkien nistgħu nagħmlu Malta għawdex aħjar. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjarat li għamel fil-Gżira, il-Furjana u Santa Luċija bit-tema għalik fil-lokalità laqat li matulhom kien akkumpanjat mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, kif ukoll diversi deputati u residenti tal-lokalitajiet rispettivi. Fil-Gżira Bernard Grech fakkar kif din kienet leġislatura dominata bi ġlied kontinu fost il-Kunsillieri Laburisti, b'akkużi li l-Gvern qed jaħdem kontra l-interessi tal-Gżirjani. Bernard Grech sostna wkoll is-sigurtà fil-Gżira qiegħda medda u jgħid li l-Kunsilliera Nazzjonalisti ser jagħmlu ħilithom sabiex jiżguraw li l-lokalità tkun waħda sana. Sigurtà f'dan il-ġdien stess illi qegħdin fih, billi anke nassiguraw li jibqa' pulmun ta' arja biex jitgawda mill-poplu tal-Gżira. Se nkunu qegħdin naraw li jkun hemm anke sigurtà fit-toroq billi jkun hawn maniġjar aħjar ta' traffiku ġewwa l-Gżira. F'Santa Luċija fakkar kif kunsillier lokali wieħed għamel kisbiet kbar fosthom li rnexxielu jkun fuq in-naħa tal-poplu billi jżomm milli jsir żvilupp sproporzjonat. Għaldaqstant wieħed jista' jifhem kemm isir aktar xogħol jekk il-Partit Nazzjonalista jkollu kunsillier lokali ieħor f'dawn il-lokalitajiet ukoll. L-unika tama li fadallek huwa li aħna nagħmlu il-ħidma għalik. Kif għamilna l-ħidma biex ġibna l-isptarijiet lura. Kif għamilna l-ħidma biex saret l-inkjesta pubblika ta' Jean Paul Sofija. Kif għamilna l-ħidma biex ma daħalx l-abort f'pajjiżna. Araw kemm ħdimna għalik mill-oppożizzjoni. Fil-Furjana Bernard Grech fakkar kif biss il-Partit Nazzjonalista li qed jipprova jġib lura l-400 miljun filwaqt li Robert Tabella ma jridx għax jaf li l-flus marru fi bwiet sħabu u għalhekk il-Prim Ministru jrid jibqa' jiddefendihom. Il-Partit Nazzjonalista huwa kkonċentrat, għalhekk għandu pjan partikolari għal Furjana, għalhekk għandu pjan ġenerali għal kunsilli lokali kollha. X'differenza minn partit li hu aljenat fil-problemi interni. Minn partit li l-mexxej tiegħu iktar moħħu biex jara x'fiha l-inkjesta biex juża għall-interessi personali tiegħu milli qiegħed ikkonċentrat biex jgħin lilek. U tenna wkoll appell lil dawk li qed għadhom id-dokument tal-vot mhux miġbur biex ifittxu jiġbruh għaliex qal li ċċavetta biex tażel il-ġid tal-eżistijak, tal-lokalità u tal-pajjiż.